Għalkemm kien għalla li fil-pjan sovran tiegħu iddetermina minn qabel li l-Messija kellu jibati u jmur fuq is-salib, nistgħu ngħidu wkoll li kien minħabba d-dnub li Kristu ġarrab dak it-tbatijiet terribbli u dik il-mewt krudili. Kien minħabba d-dnub li ġie umiljat, majjar, milqut, minfut, midrub u maqtul. Qatt istu id-dnub b'dan il-mod li kienu li sallab lill-maħbub tagħna. Qatt ikkunsidrajtu dan l-aspett gravi ta' dnub il-ħsara li kkaġuna l-Mulej Ġesu sidna, jew iktar importakom biss mill-konsegwenzi ta' dnub fil-ħajja tagħkom minn dak li dnub jaffettwa lilkom personalment. Meta l-membri tas-Senat Ruman urew il-mantarim demmi tal-Imperatur Ġulju Ċesri il-folla, il-poplu rvilla, rvilla bil-korla kontra dawk li kienu qatluh u rrid jiżbranhom, rrid iqattaħħom biċċiet. U inti tista' tgħid li int mim li rabja kontra dak id-dnub li sallab lir-Re Ġesu, jew inkella aktar indifferenti lejh u mhux ukoll xi kuntent bih. F'Esodu kapitlu 21, vers 28 naqraw li skont il-liġi możajka jekk gendus jew barri jagħti bir-ras, jiġifieri jniffed bil-qrun, mara jew raġel u dawn imutu, il-gendus kellu jinqatel billi jkun imħaġġar. U int li dnub li niffed il-Mulej Ġesu qed tagħmel minn kollox biex ukoll toqtlu fil-ħajja tiegħek, teqirdu mill-ħajja tiegħek ta' kuljum, jew kellek tħalli ħiġri liber daqs li kieku ma kienx xejn, u anke taċċettah bħala parti fil-ħajja tiegħek ta' kuljum. Eżis, kif taħsbu li tħossa dik il-mara kull darba li tara s-sejf li bija nqatel żewġa li tant kienet tħobb. Ma taħsbux li fija titqanqal mibeda li dak il-misħut stallet, tant li ma tkunx trid taraħa bajnejha, jidrilkom li dik il-mara se tasal biex taqbdu bidejha, tbusu, tanqu ma sidira, ma tarax. U inti dnub li l-qatel lill-maħbub tiegħek qed tobodu bl-istess mibeda, jew inkella aktar qed titgħaxxaq bih, tiegħu pjaċir bih, titgostaħ u anke titħabbeb miegħu. L-aħwa aħna konxi jew le li kull meta, kull darba illi nażlu dnub, kwalinkwa dnub, qed nażlu li nħadnu lil dak li kkawża tant sofferenza u tbatija lill-maħbub tagħna Ġesu Kristu. U jekk dan huwa l-każ, naħseb imissna nistħu nidimbu b'dan il-mod. Għalhekk l-aħwa kull darba illi ninġabru għal dit-tifkira u nfakru l-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, ħa niftakru wkoll x'għamel id-dnub lill-maħbub tagħna. Ħa nintlew bil-korla kontrih, bil-mibeda kontrih, tant illi ma nkunux irriduh parti mill-ħajja tagħna. Ħa niddeċiru bis-serjetà illi neqirduh darba l-dejjem mill-ħajja tagħna ta' kuljum. Nistidinkom hekk kif tieħdu l-ħobs u l-inbit biex dalgħodu titolbu l-Alla l net maħfra ta' kemm għannaqtu d-dnub meta suppost obottuh, battuh u qaċċattuh mill-ħajja tagħkom. Itolbu ħajnuna biex kull darba li f'tentazzjoni fil-ħajja tagħna id-dnub jiġi u jippreżenta lilu nnifsu lejk biex intaċċettah ma tkunx vili u tilqaw. Imma ma tinsew qatt illi kun għaru każ għalina li ngħidu li Ġesu kien u l-maħbub tagħna u għajb għall-isem ta' Kristjan li nġibu jekk ninnamraw ma dak illi kkaġuna ta' tbatija u mewt l-issid Ġesu Kristu.